Rapport dettaljat ħafna tal-ekonomista tal-Bank Ċentrali Glenn Nabela jikkonferma kemm iż-żieda li ngħatat fil-paga minima diġà kontribwiet u se tkompli tikkontribwixxi biex naqqas il-proporzjon ta' dawk f'riskju ta' faqar. Grazzi għal qbil mill-ħuq mal-msieħba soċjali, il-paga minima se tiżdied bi 8% sal-2027 dan minn barra żidiet tal-għolda tal-ħajja u titjib benefiċċji oħrajn li gawdu minnhom dawk fuq il-paga minima bħal mekkaniżmu addizzjonali għall-għolda tal-ħajja u l-in-work benefit. Fuq medda ta' xar snin il-paga minima se tkun żdiedet minn 170 euro fil-ġimgħa għal 235 euro li tfisser żieda ta' 65 euro jew medja ta' madwar 6 euro u 50 ċentesmu fil-ġimgħa. Fis-27 sena ta' qabel iż-żieda kull sena kienet ta' 3 euro u 40 ċentesmu fil-ġimgħa li jfisser it-titjib tal-lum fil-paga minima se jkun kważi d-doppju ta' dik li konna mdorrijin biha qabel. Qabela jinnota wkoll kif itkabbir imbassar fil-paga minima f'Malta jisboq sew dak osservat fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. L-ekonomista tal-Bank Ċentrali jisma' li dawk il-familji b'membri li jaqalgħu il-paga minima se jaraw id-dħul tagħhom jiżdied bi kważi 3% wara t-taxxa. Imma mhux se jkunu dawn il-familji biss jgawdu miż-żiediet imħabbrin, dan għax iż-żieda fil-paga minima se twassal biex dawk il-ħaddiema li kienu jaqalgħu ftit aktar mill-paga minima wkoll jieħdu żieda, ħalli min ħaddem jibqa' jżomm ir-relattività u ma jispiċċax jitlef il-ħaddiema. B'hekk għalkemm huma ftit il-ħaddiema f'Malta li qalgħu il-paga minima, l-ekonomista tal-Bank Ċentrali jikkalkula li dħul tal-ħaddiema kollha bħala medja se jkun qed jiżdied b'1% bl-effett ta' dan. Huma biss wieħed minn kull 100 ħaddiem li huma fuq il-paga minima f'pajjiżna, proporzjon żgħir meta mqabbel ma' diversi pajjiżi oħrajn. L-ekonomista tal-Bank Ċentrali jindika li sal-2027 madwar 18 minn kull 100 ħaddiem se jaraw żieda fil-paga minħabba deċiżjoni li tiżdied il-paga minima. Dan it-titjib mistenni jkollu wkoll impatt qawwi fuq il-proporzjon ta' ħaddiema fuq paga minima f'riskju ta' faqar. Din bħalissa tlaħħaq kważi 17 minn kull 100 persuna. Grazzi għaż-żieda fil-paga minima, kważi wieħed minn kull 10 persuni li huma f'riskju ta' faqar se jinħarġu minn din il-qagħda vulnerabbli sa sentejn oħra. Dawk li argumentaw kontra żidiet fil-paga minima jħobbu l-sostnu li dawn iwasslu għal tnaqqis qawwi fir-ritmu ekonomiku, żieda fil-qatt u għall-għoli eżaġerat tal-ħajja. Imma l-analiżi tal-ekonomista tal-Bank Ċentrali tindika li dan mhux minnu, tant li jkonkludi li din il-politika se tejjeb il-pożizzjoni relattiva ta' dawk li jaqlaw l-inqas fl-ekonomija u l-familji tagħhom, waqt li se jkollha riperkussjonijiet minimi makroekonomiċi.